Il-Ministru tal-Finanzi Klajt Karwana ma jirriċi pa domandi ta' net news rigward il-nefqa tal-multa Film Commission u responsabilitajiet tal-Ministru ta' Turizmu li taħtu ta' għadin il-Komissjoni. Wara il-li jumejni ilu għamilna xejnin asmin il-domanda l-Komissarju tal-Films ta' pajizna Johan Grek domandi <tum> li sissa mhux mux id etnej fil odunet news sal karwana numru ta' mistoqsijiet oħrajn. Fostom, kemen tef flus sissa mill budget għall-lokata għal din is-sena. fil waqt li tlabni hi specifika jek dan l-ammont diġa marrux over budget. Lil-Ministru Karwana staqsejni ħkemġi jiswa l-Mediterrane Film festival li ma' ammont sissa mhux mux marruf kif ukoll għamilna il-mistoqsija dwar min qiegħed jagħmel tajjeb għal iklied festini safar u laqat brabta mal multa Film Commission u x-nefqa x'nefqa' involvi. Staqsejna jekk hux qiegħed jeżiġi jew jaċċerta li ssir analiżi u reviżjonijiet rigorużi sabiex jara fejn qed jintefqu flus il-poplu u fejn mill-fondi allokati mill-Unjoni Ewropea qed igawdu aktar kumpaniji barranin mill-Maltin. Madanakollu, bħal-Kummissarju tal-Films, Klajt Karwana għazel illi jibqa b'fommu malu jenjora domandi ta' news domandi li għax qed isiru minn qed jistaqsi qed it-timbrat bħala persuna li trid tagħmel ħsara lil Malta. Iżda sa issa il-poplu għadu mingħajr risposta fejn qed jintefqu flusu. Kemm qed jintefqu mit-taxxi min qed igawdi mit u kemm qed nieħdu